L-Oppożizzjoni flok irringrazzjat lis-Suldati tal-Forzi Armati ta' Malta qed tipprova titfagħhom għomorhom il-ħabs. Hekk saħaq il-Prim Ministru Mexxej Laburista Robert Abela waqt intervista fuq il-Ħadd filgħodu. Meta mistoqsi dwar is-suġġett tal-immigrazzjoni u l-iżviluppi li feġġew matul din il-ġimgħa brabta mal-każ tal-P52, il-Prim Ministru sostna li huwa dispjaċut bl-Oppożizzjoni. Iva dispjaċut għaliex f'mument fejn il-Forzi Armati tagħna tant qegħdin jagħmlu xogħol tajjeb. Flimkien mal-bqija tal-Forzi tal-Ordni kellhom jiġu rinfaċċati b'din azzjoni kompletament inġusta. Il-Prim Ministru Abela sostna li jekk kif l-Oppożizzjoni baqgħet ma ddistakkax ruħha iżda mlet taħħar allegazzjonijiet li ressaq Jason Azzopardi qed tipprova tibgħat lil dawn is-suldati għomorhom il-ħabs. Iżjed u iżjed li tal-Oppożizzjoni li tinkwetani ħafna. Li tal-Oppożizzjoni li flok irringrazzjat lil forzi tagħna ta' dax-xogħol kollu li qegħdin jagħmlu qed tipprova titfagħhom għomorhom il-ħabs. Fid-daw tal-provi ġodda li feġġew matul din il-ġimgħa brabta ma' dan il-każ u l-irtirar tal-allegazzjonijiet oriġinali, il-Prim Ministru Robert Abela qal hekk. Dak li sar sar. U dak li sar il-poplu mhux se jinseħ qatt. Għaliex f'mument tant kruċjali u delikat għal pajjiżna, f'mument sensittiv fejn qed nitkellmu hawn dwar is-saħħa ta' 500,000 ruħ li qegħdin jgħixu f'Malta u f'Għawdex. Hawnhekk dak il-mument fejn f'mument tant sensittiv xi ħadd derlu li kellu jkisser dik il-katina ta' ħidma li bdiet issir fuq livell nazzjonali b'mod kollettiv, ħadd ma beda jitkellem dwar termini ta' laburisti, ta' nazzjonalisti, ta' politika, ma bdejna nħarsu biss l-interess nazzjonali. Il-Prim Ministru temm jappella responsabilta u sostna li min jipritka dwar is-saltna ta' dritt għandu wkoll jgħixha. Nittama illi min jipritka fuq is-saltna ta' dritt mhux tipritka dwarha trid temmen fiha, tkun konvint fiha u tgħixha fuq kollox is-saltna ta' dritt u ma tistax inti tkun temmen fis-saltna ta' dritt u fl-istess waqt mur tiddenunzja rejat li jġor miegħu għomru l-ħabs li inti taf mhux biss li ma ġarax imma li skont int min għamlu għamel minn kollox biex jiżgura li ma jiġrix.